Il-Partit Laburista għandu stedina miftuħa għal ħadd li ġej għal maratona ġbir ta' fondi miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Matul l-pubbliku se jiċċelebra s-suċċess li qed jgħix f'pajjiżna bil-ħidma li qed iwettaq il-Gvern. Il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista, Randolph De Battista, spjega kif it-tema tal-maratona se tkun niċċelebraw is-suċċess. Niċċelebraw is-suċċess. Din hija tema li għażilna u għażilniha propju għaliex dan huwa pajjiż li qed jagħmel suċċess, dan huwa partit li qed jagħmel suċċess. Dan huwa l-mument li wieħed jista' jgħin lill-Partit Laburista biex ikompli issaħħaħ lill-Partit Laburista biex ikompli jsaħħaħ il dan il-moviment. Is-Segretarju Organizzattiv tal-Partit Laburista, William Lewis, spjega kif bħalissa għaddej xogħol sabiex is-sala taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista tinbidel fi studju li minnu tixxandar il-maratona. Saħaq li l-Partit Laburista qed jara li jtella bosta attivitajiet li jolqtu lil kulħadd fosthom e-sports tournament ta' FIFA fil-foyer u virtual reality headset. Numru ta' personalitajiet se jieħdu semm ukoll fi quiz interessanti. Ħajkonna tliet affarijiet li huma partikolari u ftit differenti milli jkollna fil-maratoni ta' snin passati. Waħda minnhom ħanaraw il-kandidati tal-MPs jikkompetu bejniethom fit-tisjir. Ġifieri ħanaraw il-kandidati tagħna kemm jafu żgħiru flimkien ma' chefs nirrinomati u għaldaqstant ħankunu qed narmaw kċina barra taħt it-tinda quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista biex hemmhekk ħankunu qed naraw daw il-kandidati tagħna x'jafu jsajru u kif ħajmorru f'din il-kompetizzjoni ħelwa. Il-qofol jintlaħaq b'intervista l-ħadd flaxija mal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat. Dr. De Battista saħaq li l-parteċipazzjoni tal-pubbliku fil-maratona hija kruċjali. Is-sena dieħla ġejjin appuntamenti elettorali importanti ħafna għalina, l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali madwar Malta u Għawdex kollha, kif ukoll l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Biex nassiguraw illi nkomplu niċċelebraw flimkien, biex nassiguraw li l-Partit Laburista iwassal l-aqwa messaġġ jeħtieġ l-għajnuna ta' kulħadd. U nhar il-ħadd li ġej se nkunu qed noffru spettaklu għal min isegwina mit-televiżjoni imma wkoll nieħdu pjaċir jekk in-nies jiġu hawnhekk u jiltaqgħu magħna u jekk jistgħu jagħtu d-donazzjoni tagħhom.